Is-Sindku Nazzjonalista ta' Taslima John Pillow xeħed dubju fuq proposta ewlenija tal-Partit Nazzjonalista li f'kull lokalità f'pajjiżna isir studju ta' kemm l-istess lokalità se taċċetta nies u xogħol. Pillow wassal dan id-dubju waqt li kienet jipparteċipa f'dibattitu mxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali waqt il-programm Insights. Hemmhekk ġie mistoqsi dwar il-mozzjonijiet li qed jagħmel il-PN permezz tal-kunsilliera tiegħu fil-kunsilli madwar il-pajjiż u li kontinwament jiftaħar bihom. Pillow jgħid li dan m'għandux isir mill-kunsilli. Dak li jiswik ma' 60-70,000, min jgħidulna x'inhu għandkom il-flus il-kunsill, imma ma xejx għal dak il-flus taqbad tutom fuq hekk bla doċċ. Madanakollu dan imur bil-kontra ta' dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista kif anke ftit tal-ġimgħat ilu ftaħar li s'issa ressaq ma' 30 mozzjoni biex isiru dawn it-tip ta' studji. Pillow saħansitra xeħed dubju fuq il-fattibilità li jsiru dawn it-tip ta' studji kif tax jifhem li b'din il-mossa il-Partit Nazzjonalista qed jisparpalja il-flus tal-kunsilli lokali. Billi jsir karikazzati. Se jiġi implementat. Kolli kritika fuq jiena. Apparti minn hekk Pillow staqsa wkoll li anke jekk isir studju tal-carrying capacity fil-lokalitajiet ta' pajjiżna dan kif se jiġi implementat. Dan hekk kif din il-proposta l-Partit Nazzjonalista irid jabbil il-kunsilli lokali ta' pajjiżna bil-pis li jaraw kemm jistgħu jaċċettaw residenti u attività ekonomika abbażi tal-istudju li jsir. Dat ħassib wassaltu lill-PN? Dat ħassib tiegħek? U fatti il-PN kien nagħlaqtu kollox. Iva, le, il-kunsilli m'għandhomx jagħmlu huma, irid jagħmlu il-gvern. Din il-mistoqsija saqsija wkoll ħafna drabi One News fejn jew baqgħu bla risposta jew inkella saħansitra ġie sostnut li jekk jinqabes il-limitu stabbilit mill-carrying capacity xorta waħda ma jsir xejn. Propju hekk kien tax jifhem il-kunsillier tal-Partit Nazzjonalista li Jamxi Berras f'Santa Luċija. Qegħdin titkellmu fuq il-carrying capacity once li allura dan ikun stabilit. Pereżempju f'din il-lokalità l-Partit Nazzjonalista ħajjgħid lin-nies biex ma jiġux joqogħdu fi-swieqi, ħajjgħid lin-negozji ma jiġux jiftħu n-negozju tagħhom hawnhekk. Far from it, anzi it-total pervers.